Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi żar il-Caritas Community Center fil-Bla tal-Bajda, ċentru moderni ġie ffinanzjat permezz tal-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Dan sar b'investiment totali ta' 4.2 miljun euro li minnhom 2.8 miljun euro ġew iffinanzjati minn fondi Ewropej. Iċ-ċentru jaqqad taħt saqaf wieħed is-servizzi kollha mhux residenzjali u l-operat amministrattiv ta' Caritas u jagħti ambjent aktar effiċjenti u professjonali lil persuni vulnerabbli. Grazzi għal dan il-proġett 600 persuni jirċievu servizzi aktar adegwati. Il-Ministru sostna li ċ-ċentru mhux biss joffri servizzi essenzjali iżda jgħin ukoll biex terġa' tinbena l-fiduċja u d-dinjità ta' min jużah. Zrinzo Azzopardi semma wkoll proġetti oħra li qed jissaħħu permezz tal-Fondi Ewropej, fosthom il-proġett fiċ-ċentru Tal-Ibwar li b'investiment ta' aktar minn 100,000 euro tejjeb l-appoġġ edukattiv lill-adolescenti b'użu problematiku ta' sustanzi permezz ta' programmi fl-ICT u l-medja diġitali. Iż-żjara fil-Caritas Community Center kienet opportunità biex wieħed jara kif fondi tal-Unjoni Ewropea jagħmlu differenza mhux biss għall-organizzazzjoni bħal Caritas li tagħmel tant u tanġid imma kif ittejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Il-proġett Stepping Stone qed joffri wkoll ambjent siguru stabbli għal nisa tfal u żgħażagħ li temmew programmi ta' riabilitazzjoni sabiex jevitaw li jerġgħu jispiċċaw f'ambjenti tossiċi. Id-direttur ta' Caritas Entnigat irringrazzja għall-appoġġ kontinwu li jippermetti lill-organizzazzjoni tkompli ssaħħaħ is-servizzi tagħha. Dawn il-proġetti jagħtuna l-possibilità li nkomplu nagħtu servizzi professjonali u ta' livell għoli lil kull min idur għandna. Temm jgħid Entnigat.